Merħba tfal għal rakkont ieħor minn l-istorja tal-Mia Story, programm tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Mela darba waħda kien hemm sultan li aktar ma beda jixjih, aktar beda jikrih u biex taxxaq fuq il-qurrija ta' rasu kibritlu għadma ippuntata isa qarn. Il-sultan teġ kemm inkwieta u biex ħadd ma jsir jaf x'kellu fuq il-qurrija ta' rasu u ordna kuruna ogħla minn dik li kellu. Iżda kien hemm bniedem wieħed biss li bil-fors rid isir jaf b'din l-għadma ippuntata isa qarn. Min taħsbu li kien? Dan kien il-parrukkier li ta' kull xahar kien imur il-palazz biex jaqta' ix-xahar ta' sultan. Ara x'jieni ngħidlek, din il-biċċa tal-għadma appuntata isa qarn hija bejni u bejnek. Jekk xi ħadd ieħor isir jaf x'għandi, ikun ifisser li qetlu inti. Jekk jiġri hekk, omrok il-ħabs nitfek. Kelma ta' sultan. Iva, naħliflek sultan li ma ħanejt il-ħadd ħaġa ta' bejnietna biss, iwedek. Iż-żmien baqa' għaddej. Il-parrukkier ħass kilba kbira li kellu bil-fors jgħid lil xi ħadd dwar din il-biċċa tal-għadma ippuntata isa qarn fuq il-qurrija tar-ras tas-sultan. U ma felaħx ma jgħidx il xi ħadd. Fl-aħħar ġie ħsieb mar fil-qalba tal-bosk fejn ma jarah u jisimgħu ħadd u hemmhekk ħaffer ħofra kbira li niżel ġo fija u beda jgħajjed kemm kellu saħħa. Is-sultan kibritlu għadma, is-sultan kibirlu qarn, is-sultan kibritlu għadma, is-sultan kibirlu qarn. U baqa' għaddej sakemm qata' nifsu u fl-aħħar strieħ mill-loqla li kellu. Waslet ix-xitwa u ġara li f'dik ir-raqqa ħamrija fejn il-parrukkier mar jgħajjed dwar l-għadma ippuntata isa qarn fuq il-qurrija tar-ras tas-sultan kiber ix-xejr. It-tfal kienu jħobbu jaqtaw ix-xejr biex jagħmluh bedboot. U meta nefħu fil-bedboot, flok semgħu ħoss ta' suffara maħluqa. Semgħu dan. Is-sultan kibritlu għadma, is-sultan kibirlu qarn, is-sultan kibritlu għadma, is-sultan kibirlu qarn. It-tfal teġ kemm daħku u irħewla iduru mar-raħal kollu jonfħu fil-bedboot u jgħidu is-sultan kibritlu għadma, is-sultan kibirlu qarn, is-sultan kibritlu għadma, is-sultan kibirlu qarn. U din il-biċċa ġriet mar-raħal kollu u waslet għal widnejn is-sultan. Minnu fih sejjaħ qudiemu il-parrukkier. Ndunajt li inti ma żammejtx kelmtek, imma jiena kelmti nżomma lest ruħek għal omrok il-ħabs. Sultan wedek li kienet ħaġa ta' bejnietna biss ma qed il-ħadd. Iva nammetti li qabditni kilba kbira biex ngħid il xi ħadd imma jien żammejt sod. Kull ma mort fil-qalba tal-bosk ħaffirt ħofra fil-ħamrija u hemmhekk bdejt ngħajjad is-sultan kibritlu għadma, is-sultan kibirlu qarn. Wedek li qed ngħid il-verità. U is-sultan kien ukoll għaref dak il-ħin induna li biex sigriet jibqa' sigriet ma trid tgħidu lil ħadd
Għax jekk tgħidu lil xi ħadd is-sigriet ma jibqax sigriet. Dakinhar is-sultan iddeċieda li jidher quddiem il-poplu tiegħu mingħajr il-kuruna tiegħu biex juri li ma kellux x'jaħbi. Għalhekk hu ħareġ fuq il-gallerija tiegħu quddiem il-poplu u tafu x'ġara. Hekk hu ħireġ fuq il-gallerija. L-għadma ppuntata qisha qarm li kellu fuq il-qorrija ta' rasu sparixxiet. Tgħid il-għala. Nispera li jogħġbitkom il-ħrafa Maltija, is-sultan kibritlu għadma. Passoltu nħeġġiġkom biex tirrakkontawha mal-familja u l-ħbieb tagħkom u sakemm nerġgħu niltaqgħu għal rakkonti ieħor saħħit.